Meta wieħed jinvesti fl-għajnuna li tingħata lil mara din il-ħidma dejjem tissarraf fl-aqwa ġid favur il-ħajja. Hija din il-missjoni tal-Fondazzjoni Life Network li l-għana ħarri tagħha u li tgħin lil dawk in-nisa u tfajliet li jkunu għaddejjin minn problemi waqt it-tqala tagħhom. Din il-ġimgħa qed tkun infakra il-Pregnancy Help Week u għalhekk il-Life Network Foundation ħasbet biex tqajjem aktar kuxjenza dwar l-għajnuna li tingħata lil dawk l-ommijiet li għal xi raġuni jew oħra ma jkunux iridu jkomplu bit-tqala tagħhom. Is-sena li għaddiet din il-fondazzjoni kienet strumentali biex ikunu salvati 30 tarbija. Nisa li meta saru jafu li qed jistennew tarbija, l-unika ħaġa li ġiet f'moħħhom kienet li jagħmlu abort. Trabi li l-ommijiet tagħhom f'dak il-mument li ħadu l-aħbar ma raw xejn soluzzjoni ħlief li ma jistgħux ikollhom dit tarbija. Blajnuna u bis-sapport dawk it-trabi twildu 30 tarbija żewġ klassijiet tal-kindergarten, mhux ċajta, min jaf x'għad ikunu daw it-tfal, it-tobba tada. Dawk in-nies li fis-soċjetà jieħdu posthom. Miriam Xiberras, chairperson tal-Life Network Foundation, qalet li parti mill-ħidma tagħhom hija li jżommu kuntatt kontinwu ma' social workers illi jaħdmu mater dei. Dan sabiex ikunu jafu eżatt neċessitajiet għandhom bżonn dawn in-nisa u jipprovdulhom affarijiet essenzjali għal meta titwieled it-tarbija tagħhom. Fid-dawl ta' dan, il-Life Network Foundation ippreżentat numru ta' hampers lil dawn is-social workers. Aħna ninnetwerkjaw mbagħad ma' social workers u biex naraw it-tim tas-sapport li jkollha bżonn, ħafna drabi jkun hemm bżonn iktar minn persuna waħda li tipprovdi din ix-xibka ta' sapport għal din il-persuna, ħalli bil-mod din il-persuna tibda tintegra ruħha fis-soċjetà. Miriam Xiberras saħqet li l-aktar ħaġa importanti hi li dawn in-nisa nurhom li hemm min les li jismagħhom u jgħinhom f'dak kollu li għandhom bżonn. Fost is-servizzi li toffri din il-fondazzjoni hemm iċ-chatline fuq in-numru 20330023 fejn wieħed isib għajnuna minn counselors professjonali li jkunu jistgħu wkoll jiltaqgħu mal-persuna f'kuntatt dirett u privat.